Antonello Bella jisemmilkom jagħtikom merħba għat 38 episodju mis-sensiela Mixzone. Illum għandna programm kemm xi differenti mis-soltu, ħajkollna xandira diretta, iżda għandna wkoll fatt raġuni fejn bdejna tarti għaliex għandna xi kollegamenti minn barra minn Malta. Llum fil-fatt Mark Xkembri jinsab Turin fejn bħal kien qed jassisti għall-logħba bejn Juventus u Fiorentina u flimkien miegħu ukoll kif qegħdin taraw għandna l-erba' YouTubers li se jkunu qegħdin jieħdu sehem fil-programm tal-lejla. Mark Xkembri għal Juventus Fiorentina, Clayton Iċċomba Zammit għal Milan Torino u Jude Kawki għal partita Manchester United Leeds United. Infakrukom qabel ma nibdew ix-xandira tal-lejla illi kull min jixtieq jintervjeni u jħalli xi kumment fil-programm tal-lejla jista' jagħmel dan fis-sezzjoni li għandna miftuħa għalikom is-segwaċi tagħna tal-Kamra Sportiva. Ovvjament illum il-kummenti se nkun qed naqrom jiena. Nagħmel appell minn issa lil kull min irid jintervjeni jew jkellem il-YouTubers tagħna llum inżommu mat-temi tal-lobiet. Inutli nitkellmu fuq lobiet li ġad diskutajna l-ġimgħa ta' qabel. Vondiri illejla nitkellmu fuq Juve Fiorentina, Milan Torino u Leeds Manchester United. Għal daqstant jiena min naħa tiegħi għalissa ser nieqaf hawnhekk l-introduzzjoni tal-programm u mbagħad indaħlu lil Mark minn Turin biex ikellimna fuq il-logħba Juventus Fiorentina. Mark, nispera li qiegħed tismana. L-ewwel nett grazzi tal-li naqgħod magħna minn ġewwa Turin. Il-kummenti tiegħek fuq ir-rebħa minima li ksibtu. Kienet logħba li setet tintwera r-rivalità bejn il-ġisdimijiet fil-kamp tal-futbol Taljan. Ġifieri huma ftit veru fil-ftit supporters li kienu voċiferi ma neħra ħafna attention tal-logħba. Li minn hekk il-gow kien goli wieħed uniku li ddefida l-logħba ta' Rabjo biss il-gow ta' Vlahovic ma kellux jitħassef fl-opinjoni tiegħi għax kien xi ħaġa li kien l-ispada li tefat l-offside. Il-mod il-logħba qed mod kontroversjali ħafna għal mod kif tkeċċa mhux il-mod kif tħassra il-gowl ġifieri setet determinat ir-riżultat finali. Rajna l-ewwel darba dan l-istaġuni tridente u fl-opinjoni tiegħi ħadem għandu hekk illi meta bdew jinqalgħu il-plejers li kienu jagħmlu parti mit-tridente dejna naraw it-tim jonqos mill-maġija tiegħu. Ġifieri speċjalment meta nqala Di Marija nħass immens. Forsi qed jaħseb għall-lob tal-Ewropa, ma nafx kellu ġo moħħu, ma s-soddu Allegri jikkuntenta bil-web b'xejn u jiddefendi immens. Fuq nofs il-ground, Kostic fuq naħaw deċili fuq oħra l-aktar qadni Kostic. Deċili ma tantx użu li joqgħodni biss kellu ċans ukoll u li jiskurja. Lil minn hekk forsi blokkada li stennejt logħba naqra aħjar kemm lejn aħħar ma kienx ħażin. Id-difiża Bremen l-għal darba li rajtu live u impressionani għal-mod kif imposta bil-fiziċità tiegħu l-players avversari. Mis-sostituti kien ma tantx għalni. Jien rajt li tilef ċansijiet naħseb li bis finalment ġiet ir-rebħa. Mela, finalment nistgħu ngħidu li ġiet ir-rebħa importanti għax iddefkajna lil Fiorentina warajna. Jiġifieri nkomplu niġġieldu
meta nafu qoddimna li hemm Torino, Monza minn is-sejjer żball, Bologna, forsi nibdew niġġieldu għal post jekk ma jerġgħux jituna l-penalità oħra għal post fl-Ewropa. Ġifieri dak huma l-kumment. Ifhimni l-atmosfera fuq rigward l-atmosfera hija ħasra l-ground ma kienx mimli. Biss li xi ħaġa impressjonali meta jissema referi, speċjalment fil-bidu waqt l-innu tas-serja, ikun hemm ħafna bujar, ġifieri, immens. Imma meqbija fimni is-support li qed pjaċir ħafna li l-kurva sut qed taħdem fis-sens taħdem. Qed tkun iktar voċifera mhux il-ground isu ċimiterju, biss però mhux ħanqabbel l-atmosfera ġo ground Taljan ma' atmosfera ġo ground Ingliż. Jien li doqtom it-tnejn atmosfera differenti totali. Issa jiena l-Juventus rajthom kemm ġifieri. Imma li tkun ġo ground dejjem xi Il-lejl it-tajjeb biftijaj minna nisti u anka mumiex nilqakom għal din il-live wara Milan Torino, wara xar, neħi, għara ma titfalix imbarazz. Wara xar, tirritorna r-rebħa rossonera. U l-lum minix jgħatwadi, l-lum għandix dejja propju l-plejer tal-Atalanta kullħat jafu Merih Demiral li jisabaw dek dejna, ex-plejer tal-Juventus, u għalek, u xek xossok onorat inti li esklusivament fuq il-kamra. Ma jidux fajt il-Juventus jena. Ġim ħallas biex jgħidek. Għaxxejn. Għax ta' minn tkunu tafu esklusivament fuq il-kamra sportiva. Demiral tallem il-lingwa Maltija u jgħat hawnhekk magħna biex jitkellem propju bħallu xek. Għax Malti bisnaf. Mux ħabba l-assentju li kellna mat-torok, le m'għandux jasab. Isma' nixtieq qed nitkellmu fuq it-torok, però issa nixtieq nitkellem b'modna iktar serju biex niftakru daqsxejn fil-vittmi li nqalgħu f'daw it-terremoti ta' ġimgħa l-oħra, sija minna ta' Turkija u minna ta' Sirja, fejn jidħol il-futbol bħalma tafu hemm plejer Tork li jiena ma nistax għalih u eċetera eċetera, però kull min kellu x'jaqsam f'daw il-ġrajiet jiġi il-fuq mill-affarijiet sportivi u għalhekk l-ewwel ħaġa nixtieq nagħmel hija illi nitolbu ftit għal daw in-nies u mkien niftakru fihom fil-vittmi kollha u tal-familji ta' daw in-nies li spiċċaw tilfu ħajjithom intortament permezz ta' xi ħaġa li ġrat illi tista' tiġri lil kulħadd f'kull pajjiż. Kienet xi ħaġa żgħira parentesi żgħira issa nirritornaw biex nitkellmu dwar il-partit ta' Milan Torino għax ovvjament qed jagħtaw biex nitkellmu proprju fuq hekk. Logħba illi fl-aħħar wara xar u 4 ijiem, xar u 6 anzi, xar u 6 ijiem, mill-4 ta' Jannar sal-10 ta' Frar ma rajniex rebħa imġedma. U xarej 3 xhur anzi, 3 xhur kien ilna ma nagħmlu partita ma naħalgħux gol. Kontra l-Cremonese l-aħħar logħba. Eżattament il-logħba ta' qabel tal-aħħar qabel il-World Cup ġifieri tas-sena l-oħra. Qabel ma tlabna mal-Fiorentina. Spiċċa xejn xi għastajt irbaħni dik il-logħba xejn. Issa rbaħna webxej ma' Torino, Skurija ancora lui si è girato di nuovo Giroud, għax id-daqqa tal-ġid bid-dawra, allura ovvjament issa trajna ngħidu si è girato Giroud. L-editur li huwa ħabib ħafna ta' Giroud, naf li dejjem jibattu l-kondoljanzi.
Intu ma nistax ma ngħidlux dejjem xi ċajta nitfaħħilu bil-fors. Ovvjament dejjem irid idurlu, jgħidlu proset, eċetera, eċetera. Fl-aħħar waslet din ir-rebħa. L-ewwel taqsima rġajna konna tim imbeżza totalment, nibżaw nilagħbu, nibżaw letteralment ersaqalhom il-kim, ersaqalhom. Nibżaw nilagħbu, nibżaw nattakkaw, il-balluna ġajna hot potato kif konna mhux daqs mal-Inter, però naqra żgħira aħjar però xorta ħażin. Kull darba li ġie ballun saqina nibżaw ma nafx nagħmlu bil-ballun, eċetera, eċetera. Però l-preżenza ta' Zlatan Ibrahimovic fuq il-bank illi nirrepeti namma minn sekonda waħda warm-up fil-logħba kollha, jiġifieri ma kienx hemm biex jilgħab, kien qiegħed hemm propju biex tagħti s-sosten tiegħu. Ara x'differenza tagħmel ikollok raġel ta' 41 sena li rkupra wara 8 xhur barra. 8 xhur barra wara operazzjoni bħal dik jirritorna u propju tasar rebħa mingħajr ma naqalgħu gol. U għaliex jgħidulek għax Ibrahimovic è un allenatore giocatore. Għal min ovvjament fit-Taljan ma jifhimx qegħdin ngħidu Ibrahimovic skont il-plejers tal-Milan, mhux skont iċ-ċomba, skont il-plejers tal-Milan. Ibrahimovic huwa player coach għax jinta falek hemmhekk u jgħin ħafna lit-tim. Dik hija d-differenza li jagħmel il-mitiku Zlatan. Għandna m'hemm mhux jaqbad jiġi law Zlatan għandi quddiem, imma li ddeċida li jibqer. Mela, mill-bqija partita li fit-tieni taqsima wara l-gow jidhru li il-Milan fl-aħħar indunaw li jistgħu jerġgħu jirbħu l-lob, jistgħu jerġgħu jikkonkwistaw il-punti u labu naqra aħjar anke attakkaw ftit. Issa jmissna logħba mat-Tottenham nhar it-tlieta li ġej u wara li rajt it-Tottenham il-bieraħ nista' ngħid li għandna opportunità li il-partita nirbħuha. Issa mhux qed ngħid illi ħanirbħu żgur, mhux qed ngħid illi 100% li hija roba faċli għax assolutament mhijiex, però r-ritorn ta' Tomori u Bennacer li llum uffiċjalment ittrenjaw mal-grupp, allura kien diġà għal Pioli li ħajkunu rkuprati ma llum rajna fi żgur, u anke ħaġa oħra li tinsemmiha wkoll ħaġa li ġrat illum, Florenzi l-ewwel ftit ħin tat-training tal-lum ittrenja mal-grupp. Xi ħaġa tajba ħafna li plejer li ilu mweġġa mill-logħba ma' Sassuolo qed nitkellmu 6 xhur ilu jew 5 xhur ilu, ġaġek, ma bħalissa m'għandix karti quddiem allura mhux qed nitkellem statistikament, irritorna fl-aħħar għall-ewwel parti tat-training għamlu mal-kumplament tat-tim. Dan ifisser li mhux mat-Tottenham ovvjament, imma jista' jkun li mal-Monza / Atalanta, nitkellmu hekk, Florenzi jkun irkuprat. U forsi ta' Astilla minn hemm fuq u Magic Mike Mannion jiftakar li huwa plejer u jirkupra għax għandna bżonnu daqs il-ħobs. Għalkemm aħħar żewġ logħbiet ta' Ciprien ta' Taruġanu kienu żewġ partiti tajbin ħafna. U fejn s-soltu jiena maqdru ngħidlu ta' baħnanu hawnhekk bħalma tafu u ta' mod ieħor. Kun qed nitkellem waħdi mhux quddiem il-kamera darba minn issa ngħidlu hekk imma ħanajt li ta' Taruġanu kien goalkeeper ta' livell fl-aħħar żewġ partiti. Sija mal-Inter illi kieku ma kienx hu. Stajna għajna ħafna iżjed, m'għandix għalfejn idea ngħidha bħalma tafu diet anke fil-video, u sija kontra Torino li fil-ftit interventi li kellu jagħmel kien tajjeb ħafna. Mela għandna xi messaġġi hawnhekk Josef Camilleri illi qed jgħid mija ġirata la testa u qed jgħidlek grandek lejt inżammit. U qed jgħidlek ukoll Tio Sod nispera ma jerġgħux jparla fil-vojt fil-post partita Pioli li ġej jgħid li ma labux għax kien hemm plejer saħjar. U jibgħa tisallimlek Nirrispondi waħda, kit għax inkella nilħaq ninsa jiena wieħed nirrispondi. Mela ħanibdew pass pass. Fejn jidħol ġira tal-testa, nifhem. Għax anke tiegħi daret u ma nistax nifhem kif it-tifla baqgħet rieda għax l-ajjat li għajjat u erzaqt, jiena ħsibt li wara l-logħba ħammur isib it-tifla lesta biex toffendin u taqla li kull mandi, però sorprendentement sibta rieda. Għax l-ajta li għajjat mal-gow ta' ġiru ma nafx kif il-garġi baqa li f'postu ma ħarġ biex hekk kar minħal u mħarab ta' faċċata għax hekk sibt ma jiġri. Ġifieri nifhmu. Mill-banda l-oħra, Malik ċaw, għax għaw minn jgħidlu to, għaw minn jgħidlu taw, għaw minn jgħidlu ċaw, ħana jgħidlu ċaw. Nispera li ma jkunx ċaw, u nispera li kollu aktar lobiet. Dwar li għal Pioli, jina nifima li mux għax kien għax di ħafna drabi il-coach jgħid kelma u nifmu ħażin. Meta Pioli għal għax kien hemm plejer saħjar minnu, jien nemmen li għax ma kienx għadu daħal fl-iskemi tal-Milan. Issa bid-difiża bit-tlieta mill-ewwel Pioli l-ewwel m'għamel
għala li Serginho Dest, jew Serginho Dest, insomma, mill-lista Champions u daħħal il-Malik Ċaw. Tista' tfisser ħafna, tista' tfisser li dan Ċaw qed jidra l-lob tal-Milan. Nixtieq li anke Franks jilab aktar, però sissa Pioli ma jarax. Issa, jekk ix mossa minn naħa tas-soċjetà illi plejer bħal Franks ma jilabux minħabba li mhuwiex tal-Milan imma ma jridux jixtruh, allura biex ma jkunux obbligati li jixtruh, jew biex inaqsu mis-somma tar-riskattu għal meta eventwalment fl-aħħar tal-staġun immorru biex nixtruh minn il-Wolfsburg, biex ħaġa li ma nafux. Minnaħa ta' Ċaw, Ċaw plejer tal-Milan, allura biex jiraq li jilab. Issa jda li qed isib postu qatt ma dejjaqna ħan nitkellem straight, però daqskemm lab tajjeb kontra Torino qatt ma rajtu. Dal-Inter daħal tajjeb anke Melkim stess li huwa interist, nitkellmu mhux bħala ċajta sa bis-serjetà Melkim huwa interist, Melkim stess għalli dak li daħal minn flok Gabbia ġobni ħafna, ver? Għax Malik Ċaw huwa plejer li ħaqqu jilab iktar. Jidher li Pioli ma kienx qed jikkunsidrah, issa f'daqqa waħda qed jikkunsidrah. Dan ifhimni, ħadd ma jkun fit-training bħalma jkunu, ħadd ma jara l-ġurnalieru biex ngħidu hekk ta' kuljum, daqskemm jarhom il-coach. Jiġifieri jekk Mr. Pioli is on fire fl-aħħar nista' nerġa' ngħidha, Mr. Pioli is on fire wara ma nafx kemm qed nerġa' ngħidha. Ra hekk sinjali li kellu raġunijiet tiegħu, hekk nista' ngħid. Mattias, meta labu Pioli? L-uniku waħda l-lab mill-bidu kienet mal-Verona. Mill-bqija dan daħal biċċiet żgħar l-emmulaw. Ma nafx m'għandi statistika biex ngħidlek eżatt, però żgur xi 8 minuti mal-Bologna, 10 minuti l-hemm 10 minuti lab. U sija bil-ħin 60 minuta mal-Verona. Mela, dwar Adli, 3 affarijiet għalfejn ma jilabx ma' Pioli. L-ewwel waħda hija għażjien ħafna. Pioli huwa plejer li Pioli huwa coach, skużani. Pioli minn l-ewwel mara mill-ewwel plejer, coach. Pioli huwa coach illi meta plejer ma jagħmilx dak li jkun jixtiequ ma jilabux. Jiġifieri. Pioli jaf li Adli tilef il-ballun hemmhekk proprju f'nofs il-ground, Adli ma jinżilx għalih. Jibqem. Għax għażżien. Allura waħda mill-affarijiet fejn ma jilabx. It-tieni. Rasu daqsxejn taqbiżdu malajr, anke fil-friendly sejni, biex tiġġieled anke fil-friendly tkun daqsxejn taqbiżlek ta' malajr. Li jiena bniedem taqbiżli malajr ħafna, però jiena taqbiżli quddiem television. Hemm nirrappreżenta lil Milan, ma nistax nagħmel dawn l-affarijiet, tieni ħaġa, u t-tielet għax nemmen illi għadu ħafna lura fl-iskemi tal-Milan. Għalissa jiena ma narax plejer tal-Milan. F'Jannar kien hemm il-possibilità li Adli jitlaq b'self skont Antonio Vitiello dan il-Milan qalulu. Għażel inti, għal min ma jafx Antonio Vitiello huwa l-editur tal-Milan News. Da qalulu għażel inti tix titlaq b'self jew inkella tibqax tilab hawnhekk sal-aħħar tal-staġun. U Adli għażel li jibqa' mal-Milan. Jiena li jagħmel l-ikbar ċuċata. Però jaf jgħaddi xahar u jara li ħalqi. Sissa jien ma impressjonanix. Nixtieq nżid xi ħaġa però. Bentancur sfortunatament għax jiena nerġa' ngħidha. Niċċajta u naqbad ma' ħafna, però fejn jitlu injuries ma nux pjaċi. Bentancur weġġa serjament, dan kiser il-cruciate. Bentancur għandu staġuni finita, jiġi mhux kwistjoni li mhux sejla b'nhar it-tlieta, kwistjoni li mhux sejla bħall-kumplament tal-istaġun. Ġieri min is-sena jlek qed nagħmlu pjaċir. Lil nofs il-ground ta' Conte minn Hojberg u Bentancur ħajkolli lab aktarx bi skip u sar. Efemni. All right. Nippreferi li jkunu hekk, u anki li Gowler ħajla Forster u mhux Jorista xweġġa, nippreferi li jkunu hekk, però jiena kont minn banda l-oħra mbagħad injury min issa nippreċed biha, ġifieri dik hija xi ħaġa barra mid-daqqa. Tajba ħafna.
Tajba ħafna. Mela, Simon Kjer, sfortunatament ħan nitkellem, Simon Kjer nħobbu ħafna, però mill-inġeri law il-plejer kważi spiċċa. Ma' Torino kien ħajażaqa fuq li jażaqa. Qatt ma rajt dik li rajt. Aqqas flika amatorjali. Li taqbad il-ballun. Litteralment waħdek fil-kaxxa bil-goaler dejk u literalment dan il-kwadriċipit effemorale, il-muskolu, ma nafx kif tgħidha bil-Malti, onestament, da smajt il-kommentatur ta' Dazzoni jgħidha u qed ngħidha bħalu. ċedielu ta' ċedielu, mhix xajta. U żela kompletament. Sanabria ġie qudiem ta' Taruzano, kif ta' Taruzano? Baqa' Brian ta' Xarabank biex niftehmu kif kien qabel u jebxi għat-Torino. U mhix xejn. Jiddispjaċini għalih. Però anki hu stess qal li m'għadux li kien. U anke fit-tazza tad-dinja rajna. Malik Ċaw, iva, jekk jitfa' moħħu hemm għandu jkun titolarissimu mal-Milan, flimkien ma' Kalulu Tomori jekk jibqa' bitlieta. Jekk jinżel lura berba, Kalulu jmur fuq il-lemin u Kalulu li huwa Merkim ukoll, ta' min jgħidx Merkim huwa Kalulu Kalabria, Kalabria jgħid Merkim inti x'abjad. Inti samrani. Iva, Kalulu jmur fuq il-lemin flok Kalabria. Bħalissa għandu jpoġġi. Kjer u Ċaw ċentrali, Ċaw u Tomori ċentrali u Teo Maxxelluk. Ġifieri iva, però nemmel xorta li fl-aħħar tal-istaġun għandna bżonn difensor. Diġà semmejta li jiena ġbajt ngħadlu ta' Baħnan u ta' affarijiet oħra, smajt anke kummenti ieħor mingħand wieħed bniedem nafu ta' Taretti, Katarretti li huwa kumment tajjeb. Imma u veru dak iż-żmien kien hekk, però dal-aħħar żewġ logħbiet le. U jiena jdejquni supporters li ma jammettux din ħaġa. Bħalissa hemm persuna li ma nistax niftakar min kien, però litteralment għatlum bis-serjetà imma. Għax qed nitkellmu ġifieri fuq ċett bejn supporters kollha tal-Milan u dan qed nitkellmu fuq ta' Taruzano żewġ logħbiet ħadd ma jista' jmaqdar ta' Taruzano. Qabel daqalli mhux xogħol u għamel x'għandu x'jaqsam allura attakkanti jisperja ma tfaħrux. Imma kif għalli ballu minn qudiem il-last dak injorant. Sax timxi hekk. Inxtara biex ikun goalkeeper reserve. L-ewwel kien reserve ta' Donnarumma. Imbagħad ġie reserve ta' Maignan. Mir-reserve, sfortunatament, l-inġeri ta' Maignan, li ma nafux meta xi darba ħanaraw id-dawl fiha. Suppost mal-Monza u Atalanta, ma ħena jgħidu suppost, għax anke mat-Tottenham kien żgur, imma insomma. Nispiċċa jilagħbu. Fil-bidu kien naqra xejki. Jien li kien idejjaqni għal fatt li id-difiża isu jibża jkellimhom. Issa id-difiża tidher ċara, tibża tqassamlu. Tomori għajjat miegħu kien hemm il-problemi. Issa da' żewġ logħbiet. Bikjer, għax importanti ngħiduha, Bikjer illi huwa bniedem li għandu ċertu età, sewwa l-affarijiet inbidlu. U dik li tfisser ħafna. Kemm ilu jilgħab Kjer ta' Taruzano m'għadux jagħmel l-iżbalji li kien jagħmel. Sewwa ma tridx tafda. Għax nibża ngħidha fadal ħafna logħbiet. Però is-sinjali huma konfortanti. U dan proprio badaw l-affarijiet. Onestament qatt ma smajta, onestament imkien ma rajta, ħlief minn ċertu bnies komuni li jsemmuha. Kemmu vera ma nafx, għaliex ħansemmi żewġ plejers li mhux ħanajt minn huma, it-tnejn huma m'għadhomx mal-Milan, it-tnejn huma kien hemm allegat każ ta' doping. Qegħdin nitkellmu fuq il-xnija t-8 għandu doping. Eżatt, fuq ix-xnija t-8 għandu l-kok, ħanajdu hekk.
meta kien hemm żewġ plejers li kienu mal-Milan, wieħed minnhom sa kien hemm persuna minn Milan li meta ġibna Champions League f'Malta, dil persuna li kienet magħna għaltilna li dan il-plejer li mhux se nsemmi minnu m'għadux mal-Milan x'aħna d-Milan mal-fejn neħħejnih l-Ittali. Din għaltilna neħħejnih għax kien jieħu u jiġbed il-kokaina. U plejer ieħor li din hija xnija, sewwa, illi wkoll kien mal-Milan, però ma baqax wara li qisu beda jieħu postu, kien propju għax kien dal-effett. Issa dwar Maignan, jiena ma nafx minn fejn ħarġet, onestament, però ħanitkellem bl-akbar serenità. Jiena segwi ħafna l-Milan News, jiena l-Antonio Vitiello speċjalment, ikella żewġ videos fuq YouTube kuljum u żewġ videos kuljum insegwihom, kuljum. Tistgħu taqsu lil-mara għax kif inqu fil-għodu qed nagħmel is-sodda nibda nisma' lilu. U ġieli tiġi u tgħid li huwa kif minn fil-għodu rid nisma' l dajjem. Għax kif inqu fil-għodu nisma' lil Antonio Vitiello il-video ta' ġurnata ta' qabel. Qatt ma xejn. Qatt ma xejn, qatt ma kien hemm issa Antonio Vitiello jirrispondi kważi għal kull xnija. Xnija l-oħra li ħarġet li Calabria u Teo Hernandez iġġieldu. Xnija l-oħra li ħarġet li Calabria mar mal-mara ta' Popeta. Da jkunu kollu paroli fil-vojt għax it-tim ikun sejr ħażin. Wara l-logħba mat-Torino, Teo Hernandez u Calabria ħadu ritratt, ma nafx rajtuhomx, fid-dressing room ħarsu li xulxin tal-boxing ta' parza ħajatu minħabba din ix-xnija. Rafael Leao, kemm intqal fuq għax irid il-klawżola sa ma jridx jibqa' mal-Milan. Ħareġ u jagħmel like fuq il-kumment tal-Milan li ħarġu l-istqarrija fejn qalu li xejn mhu veru. Ġifieri hija xi ħaġa li ma stax titkellem fuq għax dan huwa ħanejtek nixtieq nuża kelma differenti, però il-ġurnalaj biex jippruvaw jimlew il-gazzetta jew il-porters ikunu qegħdin nitkellmu minnu. Sewwa wis ċomba nirringrazzjawk tal-intervent tiegħek tal-lejla. Narawk ukoll nar l-erba l-video tiegħek li mista jkun l-erba il-film ta' reazzjoni tiegħek għall-logħba bejn Milan u Tottenham waqfa żgħira u mbagħad ikollna l-aħħar intervent ta' Jude Kawki fejn se jkun qed ikellimna fuq il-logħba bejn Leeds United u Manchester United, logħba li Red Devils rebħu bl-iskor ta' 2-0. Lejli tajjeb lil kulħadd u forza Milan dejjem. Dawqat magħkom. Il-lejla tajba biftijaj tal-Kamra Sportiva, illum tal-axħar, imma kif jgħidu l-axħar tal-axħar ibaħħar, u hekk għamilna il-United, ġifieri labna f'temp ta' 4 ijiem darbtej kontra l-Leeds United u nista' tgħid konna tnejn b'xejn minn taħt, imma mbagħad irnexxilna niskurjaw ukoll 4 gols. Ġifieri kemm il-logħba ta' Old Trafford tispiċċa 2-2 u llum erbaħna lil-Leeds United 2-0. Jien rajta li kienet fil-verità naħseb li ma tantx kienet meta tikkumpara żewġ logħbiet, waħda kienet logħba li kienet spettakolari, jiġifieri tal-Old Trafford kienet waħda mill-logħb naħseb li sbaħ logħbiet li rajna tal-Premier League din is-sena. Il-logħba tal-lum kienet naqra aktar kombattuta f'nofs il-ground, naħseb li ma kienx l-aħjar prestazzjoni tal-Manchester United ukoll, jiġifieri nemmen illi
it-tieni taqsima kien aħjar mill-ewwel taqsima. U għalfejn kienet aħjar it-tieni taqsima aħjar mill-ewwel taqsima għaliex saru s-sostituzzjonijiet. Ġifieri meta rajna l-line-up konna nafu ġifieri li ma tantx kien hemm xi ħafna bidliet mill-aħħar logħba kontra l-Leeds fosthom kien hemm imma li bdew eżempju players bħal Maguire. Ma naħsibx li kellu l-aħjar logħba minn ma noqgħodx nidħol ġifieri żejjed il-prestazzjoni ta' Maguire, imma ma naħsibx li kellu l-aħjar logħba u qegħdin nindunaw għalfejn players bħal Martinez jinħassu ħafna fil-United u għalfejn players bħal Casemiro u Eriksen qegħdin jinħassu wkoll. Ġifieri fit-tieni taqsima speċjalment lejn l-aħħar nofsija naħseb li nbidlet il-logħba, ġifieri fl-ewwel taqsima, ejja morru fl-ewwel taqsima, l-unika ċans li kellhom il-United kien biżball tad-difiża ta' Leeds. Huwa ċans li falla Bruno Fernandes ukoll, ġifieri kellna hemmhekk ċans li mmorru wieħed xejn minn fuq, però dan ma seħħx. Dan ma seħħx għax il-goalkeeper ta' Leeds għamel save tajjeb hemmhekk ukoll. Ġifieri u l-Leeds United kellhom ġiex chances tajbin li naħseb jiena meta tanalizza l-logħba dejt ngħid li xejn ma kienx daqshekk ħażin għal Manchester United. Tar kienu l-Leeds li kienu forsi disappuntati li ma ħarġux il-logħba fl-ewwel taqsima minn fuq. Fit-tieni taqsima arġajna bdejna fuq nota ħażina, ġifieri fil-bidu raġa kellu chances Somerville hemmhekk Somerville u naħseb il-Leeds kellhom iċ-ċans jerġgħu marru fil-vantaġġ u hemmhekk tibda tinkwieta għaliex kienu għadhom laqqas biss saru sostituzzjonijiet. Kont qed niftakar li qisni qegħdin niftakru meta konna naraw il-logħbiet taħt Ralph Rangnick jew Solskjaer, ġifieri bażikament pedestrian inqasmu ħafna sideways bdejna bejnietna ma kien hemm l-ebda threat fl-attakk, ġifieri qisna qegħdin kważi nistennew jagħmlu xi żball id-difiża tal-Leeds jew xi plejer tal-Leeds biex inkunu nistgħu noħolqu xi ċans, ġifieri u hemmhekk tibda tinkwieta. U tibda ddur lejn il-coach u tgħid nittama li jinbidel xi ħaġa għaliex kif ingħaddejjin bħalissa l-logħba jew tispiċċa xejn b'xejn jew saħansitra jarbħu għal-Leeds għaliex bdew jidhru aktar forsi li ħajkunu l-Leeds l-iktar tim illi jista' jiskurjaw, speċjalment meta tilab away il-crowd, speċjalment f'Ellen Road fejn nafu kemm il-Leeds United huma supporters bil-passjoni u ma speċjalment logħba tal-istaġun tagħhom hija kontra l-Manchester United, hemmhekk tibda tinkwieta ftit. Però mbagħad induru lejn Erik ten Hag ukoll għal darb'oħra li għaraf jagħmel is-sostituzzjonijiet u għamilhom fl-aħjar ħin. L-ewwel sostituzzjonijiet ġew ma' 60 minuta logħb, ġifieri mbagħad rajna wkoll sostituzzjonijiet oħrajn għal ħabta ta' 70 minuta. Jien naħseb l-aħjar sostituzzjoni li saret apparti Garnacho li kellu impatt qawwija fuq il-logħba, naħseb l-aħjar sostituzzjoni li saret kienet ta' Martinez. Ġifieri Martinez irnexxielu jieħu commanding tad-difiża, ġifieri wera għal darb'oħra kemm huwa leader u hija kontrastanti ħafna bejnu u bejn Maguire, ġifieri wieħed iżomm il-kalma fil-logħba, Maguire qisu apparti li huwa slow, qisu qas ikun jaf se jagħmel b'ballun saqajh. Li għandu vantaġġ Maguire fuq Martinez hija l-preżenza tiegħu fl-arja, però naraw id-differenza bejn plejer u ieħor. U apparti hekk Martinez huwa mhux apparti li huwa difensur aħjar minn Maguire, huwa wkoll futballer aħjar minn Maguire kemm jagħti crosses tajbin, kemm jinterferi wkoll lil sħabu, kemm ikun iktar f'pożizzjonijiet aħjar milli jkun Maguire. Permezz ta' sostituzzjoni wkoll rajna l-Luke Shaw imur ukoll fuq il-left fejn huwa l-iktar pożizzjoni komda tiegħu għalkemm rajnih ikun effettiv ukoll dis-sena bħala ċentrali wkoll fid-difiża, però bis-saħħa tiegħek ukoll ġie l-gow. Ġifieri hemmhekk nagħti wkoll mertu lil Marcel Sabitzer illi llum kellu logħba tajba ħafna. Ġifieri kemm fil-pass li tal-Luke Shaw u mbagħad Luke Shaw tal-cross lil Marcus Rashford illi tagħna l-gow u morna wieħed xejn minn fuq.
Però iddefenda tajjeb ħafna Sabitzer kellu interceptions tajbin u anka clearances. U nagħti wkoll mertu wkoll anka lil Malassja fl-ewwel taqsima wkoll li naħseb kellu rol kruċjali li l-Leeds ma jmorrux minn fuq ukoll. Ġifieri fil-waqt li fl-ewwel taqsima il-fullbacks ma kinux effettivi naħseb bħala biex jiddefendi il-Malassja intih mertu kbir hemmhekk. Nagħtu wkoll ninżal kappell ukoll players bħal ġifieri għalkemm għamel żball ukoll De Gea ma wkoll fuq iċ-chances ta' Somerville ġab xi saves sajbin ukoll. Ġifieri u dawk ikunu mumenti li jekk ma taqlax il-go away jaf tinbidel il-logħba totalment. Ġifieri hemmhekk ukoll kreditu David De Gea. Naħseb li jixxaqru wkoll Fred illum wara ħafna kritika li kellu speċjalment kontra l-Leeds. Kont wieħed jiena li ħassejt illi stajna nieħdu 3 punti forsi kieku ma kienx hemm l-iżbalji li saru forsi kieku kien iktar effettiv fil-chances, però llum naħseb Fred kien contender għal l-aqwa player tal-partita hawn min forsi ma jaqbilx, però naħseb jiena l-iktar li kont impressjonat kien propju minn Fred, ġifieri llum ma tantx għamel żbalji, kien ħafna effettiv biex jirbaħ il-blalen u kien qisu ma l-iżbalji li s-soltu ġili għamel u hekk naħseb kienu ħafna nimilżaħħhom ħafna llum. Nagħti kredtu ħafna l-Garnacho wkoll, ġifieri l-istess l-aħħar logħba kontra l-Leeds. He was second best, ġifieri hemmhekk illum nixxielu forsi meta jidħol forsi qed naraw dik id-differenza wkoll Garnacho donnu jisu iktar an impact player li tidħol idaħħlu jkollu impatt. Forsi għax għall-età tiegħu, forsi jkun għadu frisk, u forsi l-opponents ikunu għajjew iktar allura plejer li huwa frisk bħalu, li huwa fast bħalu. Għadu plejer ta' 18-il sena qegħdin naraw li qed ikun effettiv ħafna. U ovvjament għana it-tieni gow naħseb kien is-serħan tal-moħħ illi l-logħba konna se nerbħu għaliex ikkalma lit-tim, ġifieri il-kien naħseb li kien diġà kalma bil-preżenza ta' Martinez. Però mbagħad li tmur tnejb xejn minn fuq away mal-Leeds dik kienet ġifieri the icing on the cake ġifieri kif jgħidu. Kien hemm ukoll daħal ukoll Aaron Van Bissaka minn flok Dalot illum għalkemm ma tantx kien forsi involut imma naħseb ma kellu logħba aħjar milli kellu l-aħħar darba wkoll kontra l-Leeds. Infatti kien żventurat biċ-ċans li seta' jagħti l-United wieħed xejn minn fuq hemmhekk, ġifieri kien żventurat. U apparti minn hekk ġifieri naħseb il-maġġoranza tal-players fit-tieni taqsima kienu aħjar milli fl-ewwel taqsima. Rashford ovvjament illi jiena impressjonanti Rashford kemm qiegħed jiskurja gows bir-ras illi daqat ma kien plejer illi magħruf li kemm jiskurja bir-ras, anzi anke jiena l-ewwel wieħed ma kontx narah li huwa striker, kont naħseb li plejer iktar effettiv fuq il-wing, imma llum il-ġurnata qegħdin narah ukoll li huwa effettiv ħafna iktar effettiv kważi bħala striker. Jiġifieri naħseb li l-United inkunu qegħdin naħluh jekk nilagħbuh mal-linja, speċjalment meta jilgħab fuq ir-right li mhux l-aħjar naħa tiegħu, ma qegħdin naraw il-Rashford plejer totalment differenti, clinical, u naħseb il-United ilhom ma jkollhom plejer dik li qed joffri tretta f'kull logħba. Nagħti wkoll mertu apparti Rashford ukoll lil Marcel Sabitzer li kellu logħba tajba wkoll u lil Weghorst ukoll, ġifieri ukoll naħseb fit-tieni taqsim arranġa wkoll, ġifieri konna din nikkritikaw mhux livell tal-United, però fit-tieni taqsima kien ukoll aħjar għalkemm ġieħ il-gow, però kien ikkanċellatu rajt li sewwa għaliex kien offside, però il-plejer qed jinsisti wkoll u għandu kwalitajiet bħala number 10, meta lagħab bħala number 10 kien iktar effettiv fl-attakk tal-United. Naħseb l-iktar plejer li llum ma tantx kien fil-forma tiegħu, forsi jista' jkun hemm raġunijiet oħrajn huwa kien Bruno Fernandes, illi ma kienx il-plejer tas-soltu, forsi għax kien hemm Maguire captain, għax dan mhux faċli wkoll meta tkun ilek inti Maguire ma bdiex jilgħab tkun inti qed tillidja lit-tim ma daqqa waħda tarġa' tispiċċa
ikun ħaddieħor forsi dik tista' jkollha effett psikoloġikalment ukoll fuq il-plejer. U jiena naħseb wasal iż-żmien li ma nafx kif plejer ma jkunx qed jilgħab daqqa waħda jerġa' jispiċċa captain u naħseb illum onestament naħseb Maguire jien ma impressjonani xejn u naħseb kien hemm mumenti li konna ħanalqgħu wkoll gowijiet, ġifieri gows minħabba traskuraġni tiegħu u minħabba li huwa slow bħala plejer. Ġifieri jiena nittama kemm jista' jkun illi għalkemm ħajkun plejer importanti wkoll għaliex l-iskwadra hija li però ovvjament ma tantx inkun daqshekk entusjast meta nara li mhux qed jilagħbu Varane u mhux qed jilagħbu Martinez u ħajlab Maguire, ġifieri għalkemm ovvjament u da sewa 80 miljun lill-United huwa l-captain bħalissa wkoll tat-tim li hija xi ħaġa li bħala partitarju tinkwetani wkoll. Huwa riżultat li jkompli saħħana t-tielet post, ġifieri bħalissa qegħdin ukoll 7 punti fuq Tottenham, ġifieri għandna naħseb grib tajba fuq mal-ewwel 4 postijiet. Għandna din 5 punti taħt l-Arsenal ma għandhom ġiex logħbiet u daw sa ħejlabu kontra l-Manchester City, ġifieri wieħed jara se jiġri f'dawn il-ġiex logħbiet. Ġejjin logħbiet importanti ħafna kontra l-Barcellona away li naħseb kif għad l-aħħar darba United għandhom bżonn għajbu naqra l-pedigree tagħhom fl-Ewropa, ġifieri importanti li noħorġu ta' nies dik il-partit għalkemm mhux se tkun faċli speċjalment away. Ġejjin logħbiet ukoll mal-Leicester, nistgħu nkomplu nsaħħu l-pożizzjoni tagħna fil-Premier League. Narġgħu it-tieni leg mbagħad Old Trafford kontra l-Barcellona u kontra Newcastle dik il-final li tant bħala partitari qegħdin looking forward għaliha. Għamena mżmin konna nitqu forsi min jasal final u għot jiċċelebra forsi l-Carabao Cup, jum wieħed minnhom. Imma tant kemm forsi ilna naqra ma nxommu tazza. Illi jista' tkun illi tkun l-ewwel pedina biex narġgħu nibdew niċċelenġjaw forsi għal tazzi ikbar. Niftakru meta Ferguson kien għadda perjodu li ma kienx taqsek feliċi mal-United u dik il-rebħa tal-Carabao Cup tal-League Cup dak iż-żmien fetħet ukoll il-bibien sabiex inkunu nistgħu nibdew mbagħad niċċelenġjaw għal tazzi ikbar. U plastek naħseb li Erik ten Hag jixtaqlu fuq il-progress li diġà għamel Erik ten Hag naħseb diġà jixtaqlu tazza. U naħseb dik tkun the cherry on the cake, the icing on the cake li tagħti boost lill-klabb jekk il-naxxinna nerpu tazza. Mista tkun logħba faċli żgur għaliex Newcastle ma għadhomx l-istess tim milli kienu ta' snin oħra, ġifieri jiena tistenna logħba diffiċli ħafna kontra Newcastle. Irridu naraw ovvjament Casemiro jkun daħal lura u Casemiro jagħti boost kbir għall-United f'ċert li ħajati wkoll fl-Europa League. Ġifieri hemmhekk issa Martinez kontra l-Barcellona ħan immissjaw ukoll, ġifieri mhux ħajkun sospiż u issa naraw jekk ġifieri probabilità jkun hemm Varane u naraw jekk hux ħajkun Lindelof jew Maguire miegħu bħala ċentrali jew saħansitra Luke Shaw jiddependi x'formazzjoni jiddeċidi li jilgħab Erik ten Hag. Però ġejjin logħbiet interessanti ħafna ħankomplu nsiru nafu t-tim fiex qiegħed bħalissa ġifieri f'daw il-logħbiet ħanaraw qabel konna nakkużaw it-tim illi meta niġu għas-Sionno taħt Solskjaer, taħt Ragnik, forsi taħt coaches oħrajn infallu. Issa se naraw meta ġejjin dawn il-logħbiet kruċjali jekk hux ħanaslu sal-aħħar se ħanqabżu l-linja, se nerbħu t-tellieqa għall-inqas it-targets li għandna xi t-tellieqa maħniex se nerbħu għax maħniex ovvjament qed niġru għal-League of xi Champions League jew hekk, però it-tragwardi li għandna naraw issa jekk hux ħajrnexxielna meta niġu għas-Sionno nilħuhom jew le, ġifieri. Imma in ġenerali sodisfatt kif diġà ħafna videos oħra bħalissa li ħarġajt qed nieħu pjaċir nerġa' nara l-United u anke llum għalkemm ma kienx l-aħjar prestazzjoni irnexxilna nġibu riżultat u qabel fi snin ta' qabel ma tantx kienu jiġru daw. Ġifieri naħseb ċert li l-logħba bħal tal-lum konna nitilfuha jew xi ħansitra tispiċċa xi xejn b'xejn. Ġifieri nagħti mertu wkoll it-tim kollu illi they stuck together f'logħba away diffiċli kontra l-Leeds u rnexxilhom ukoll iġibu riżultat pożittiv. Grazzi lilek Ġud tal-intervent tiegħek tal-lejla. Kif ukoll wasalna lil aħħar tal-programm nirringrazzjaw ukoll l-isponsor tagħna
illi huwa The Barber u l-sponsor uffiċjali tal-programm Mix Zone. L-appuntamenti tagħna magħkom qabel ma ninsa wkoll infakkarkom illi daqs si oħra dan il-programm ikun qiegħed ukoll disponibbli fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant idħlu hemmhekk ukoll għafsu subscribe u il-lajkjaw ukoll dan il-video li taraw fuq YouTube ħallu wkoll nkomplu nkabru l-komunità tagħna. Hemmhekk l-appuntament tagħna magħkom issa huwa għada għal-ħabta ta' 11:15 fejn din id-darba se nkun jien li se nkun qiegħed ngħaddi reazzjonijiet tiegħi wara l-logħba Sampdoria Inter u nisperaw li inkun qiegħed nidher qudiemkom b'xi tbissima mhux b'xi geddum twil minn ewwel ħajt. Mela, biss hija logħba diffiċli, Sampdoria tiġġieldu biex ma jaqgħux Voldiri nistennew waraw fuq hekk nitkellmu għada. Mela, grazzi wkoll il-kull min segwina l-lejla, niskużaw ruħna kellna xi ftit tal-problemi tekniċi speċjalment fil-kollegament li kellna ma' Mark minn Turin, affarijiet li jiġru nippruvaw ukoll dejjem naraw kif se nitjiebu. Mill-bqija sakemm nerġgħu niltaqgħu jiena Antonello Bello ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlief il-lejl tajjeb, grazzi lill-YouTubers, ħudu ħsieb u narawkom għada.